Mijiet ta' persuni attendew attività soċjali fis-sala tad-Dar Ċentrali organizzata mill-Partit Nazzjonalista fejn mal-wassa tiegħu il-kap tal-partit Adrien Delija ingħata merħba sabiħa. F'diskors tal-okkażjoni, Adrien Delija qal li l-messaġġ tal-partit għandu jitwassal billi nies iservu ta' ambaxxaturi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li mhux importanti biss li d-Dar Ċentrali tilqa' lin-nies tagħha hawn iżda din isservi ta' opportunità biex kemm jista' jkun it-tmexxija u n-nies jibqgħu viċin xulxin. Il-mod il-ġdid tal-politika tal-Partit Nazzjonalista se jinġib għax il-partit se jisma' lin-nies u huma jridu jgħidulu x'qed iddejjaqhom xi jeħtieġu u minn xi għaddejjin biex minn hemm il-Partit Nazzjonalista jara x'hemm bżonn jagħmel għal Malta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista irrefera għal beħ ta' 3 sptarijiet lil nies bla rekord fil-qasam tas-saħħa. Tkellem dwar iż-żewġ mozzjonijiet li ressa il-Partit Nazzjonalista dwar il-każijiet ta' Żonqor u l-Vitals Global Healthcare bilan li l-Partit Nazzjonalista jiddefendi l-interessi tal-poplu Malti. Fil-każ ta' Żonqor, Adrien Delija sostna li l-gvern daħaq bil-poplu meta qal li kienet ġejja università għax lanqas hemm 14 student fil-kampus ta' Bormla. U evidenti li Muscat ta' art verġni mal-baħar biex tiġi spekulata u għal xejn aktar, meta din laqas qatt kellha mqar istituzzjoni edukattiva waħda. Dwar il-beħ tal-isptarijiet, Adrien Delija wissa lil Konrad Mizzi u lil Joseph Muscat li se jarralhom jekk se jitqu bil-poplu meta jgħidu li l-gvern ma jafx u lanqas se jindaħal f'dan it-trasferiment. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tem jappella lin-nies preżenti biex il-messaġġ tal-partit jagħmluh tagħhom u jfhmu x'qed jiġri lil dawk in-nies li mhux daqstant jimpurtom x'qed jinbih mill-assi tal-pajjiż.